Fir-rapport annwali tiegħu l-Ombudsman jgħid li s-sena li għaddiet ir-reputazzjoni tas-settur pubbliku ittabnet permezz ta' numru ta' episodji fejn is-servizz mogħti liċ-ċittadini mar lura u ħareġ fil-beraħ nuqqas ta' rispett lejn il-ħtiġijiet tal-klijenti, attitudni li ġabet magħha mewġa qawwija ta' tgergir. L-Ombudsman jgħid li fl-aħħar snin is-servizz ta' għajnuna liċ-ċittadini mid-dipartimenti tal-Gvern u mill-awtoritajiet pubbliċi saru jiddependu minn sistemi awtomatiċi u elettroniċi. Jisħaq li f'kull kuntatt li l-impjegat tas-servizz pubbliku jkollhom mal-pubbliku għandhom jintwerew korteżija u effiċjenza. L-Ombudsman jgħid li tinħass il-ħtieġa li minnaħa iċ-ċittadin jinqeda u minnaħa l-oħra li l-awtoritajiet jipprovdu risorsi neċessarji biex dan il-għan ikun jista' jintlaħaq. Biex is-servizz ta' customer care tal-Gvern ikun wieħed dejjem ta' livell, l-Ombudsman jgħid li jeħtieġ li jingħata attenzjoni għal fatt li dan ma jkunx jiddependi biss fuq sistemi awtomatiċi u elettroniċi għaliex kulħadd rilevanti mill-età u l-livell tal-edukazzjoni għandu dritt li jkun jaf id-drittijiet tiegħu mingħajr diffikultà u tbatija. L-Uffiċċju tal-Ombudsman jgħid li wasal iż-żmien li ssir evalwazzjoni kritika tas-servizz tal-Customer Care tad-Dipartimenti tal-Gvern u entitajiet pubbliċi fejn fost l-oħrajn il-pubbliku jintalab jagħti l-opinjoni tiegħu u dan bil-għan li wieħed jara jekk iċ-ċittadini u mhix tassew jinqdew kif suppost.